Rediffusion. Kelma li fi żminijiet oħra f'Malta kienet fisser is-servizz ta' xandir prinċipali fil-gżejjer Maltin. Kaxxata linjam marbuta b'fil li minnu jidħlu programmi fuq żewġ kanali, wieħed bl-Ingliż u l-ieħor bil-Malti. Is-servizz ta' Rediffusion daħal f'Malta fil-11 ta' Novembru tal-1935 mill-kumpanija Angliża Radio Relay Services Limited. Biż-żmien, din il-kumpanija bidlet isimha għal Rediffusion u dan l-isem sar sinonimu wkoll mas-servizz innifshom. Rediffusion beda jopera f'Malta fuq inizjattiva tal-Gvern Kolonjal Ingliż biex joffri alternattiva għax-xandiriet bir-radju li l-Maltin kienu jsegwu diġà mill-Italja. Fil-bidunet kien jixxandar is-servizz tal-BBC, ma biż-żmien dawlu wkoll diversi programmi bil-Malti. Fis-snin 30 tas-seklu 20, il-biċċa kbira tal-Maltin kien jisimgħu x-xandiriet ta' Rediffusion fuq trombi apposta imwaħħla fil-pjazza Sewlenin madwar Malta u Għawdex. L-ewwel xandiriet bil-Malti kienu traduzzjonijiet tal-ħabarijiet tal-BBC, xi avviżi tal-Gvern u taħdidiet għall-bdiewa u s-sajjieda. Mad-daħla tat-tieni gwerra dinija bdew jixxandru wkoll xi programmi ta' Wens għas-semmija biex iqawwu l-moral tal-poplu Malti assedjat kif kien bil-bombi. Dawn il-programmi kienu jinkludu qari bil-Malti minn Giuseppe Tkuti u Giusy Mallia, kif ukoll xi xandiriet mill-Movement tal-Malti immexxi minn Kelinu Vella Haber. Giuseppe Tkuti u Giusy Mallia eventwalment saru tnejn mill-aktar kittiba prominenti f'Malta fil-kumplament tas-seklu 20. Kelinu Vella Haber introduċa wkoll x-xandir ta' radiodrammi bil-Malti. Id-drama għar-radju hija differenti ferm minn dik għall-palk. Dan għax l-immaġinazzjoni tas-semmija tilha parti importanti ħafna fit-tfassil u l-interpretazzjoni tal-produzzjoni. Kittiba tad-drama r-radju għarfu dan kmini ħafna fl-istorja ta' Rediffusion f'Malta. Wara l-gwerra, id-dirigenti Ingliżi ta' Rediffusion raw li jkun tajjeb illi joffru aktar programmi bil-Malti. Effie Chantar kien l-impjegat tal-kumpanija illi tqabbad jikkoordina dawn il-programmi ġodda bil-Malti. Chantar kien ilu jaħdem ma' Rediffusion sa' mis-snin 30. U fi żmien il-gwerra kien sar vuċi familjari ferm mas-semmija Maltin permezz ta' avviżi dwar is-sinjal tal-attakki mill-ajru. Air raid warning, air raid warning, sinjal tal-attakki mill-ajru, sinjal tal-attakki mill-ajru, air raid warning, air raid warning. Ma ċantar eventualment inaqdu numru ta' announcers ġodda, fostom Chan Zanrigo, Victor Galdes, Liliana Bencini u Victor Aquilina. F'kollaborazzjoni ma' numru ta' kontributuri oħra u mabdew jippreżentaw skeda sħiħa ta' programmi bil-Malti. Dan Salvinu Telluż li kien jipproduċi programmi għat-tfal flimkien ma' Franz Said u ma' kienu marufa bħala Tziju Salf u Tziju Franz. Din Carmen Carbonaro li prezentat l-ewwel programmi għan-nisa. Dan Carmelo Costa, kummentatur ewlieni tal-isports għal-Bosta snin. Dan Dun Michiela Zoppardi li ħeġġeġ lill-Bosta biex xandiriet tal-Azzjoni Kattolika, speċjalment is-Sija tal-Morda li kienet fost l-aktar programmi divertenti popolari matul is-snin 50. Dawn ir-Radju Muskettieri li allegraw lill-aluf ta' semmija bil-programmi umoristiċi tagħhom. Eventwalment, għud minn dawn ix-xandara dawn jidru wkoll fuq it-television. Wara xi sena, noħro bażeda. Zdiet fil-familja. Il-kumpanija ta' Rediffusion introduċiet is-servizz tat-television f'Malta fl-1962. Il-Maltin kienu lilhom jaraw it-television mill-Italja għal diversi snin qabel. Hawn pereżempju naraw x'inhi sfawdex segwu l-funeral tal-Papa Piju 12 fl-1958. Il-kumpanija ta' Rediffusion waqfet topera f'Malta fl-1975 wara li l-impjegati tagħha membri tal-General Workers Union qaflu barra lill-management u ħolqu dak li eventwalment beda jissejjaħ Xandir Malta. Is-servizz tal-Cable Radio li ħolqot il-kumpanija Rediffusion f'Malta waqaf jaħdem fl-1989. L-aktar żmien memorabli ta' Rediffusion f'Malta kien indubjament is-snin 50. F'dak iż-żmien is-servizz ta' Rediffusion kien is-sor sewlieni ta' tarif u divertiment għall-biċċa kbira tal-popolazzjoni tal-gżejjer Maltin. Minn quddiem net fil-programmi popolari kien hemm il-Qari bil-Malti minn Chan Zanrigo, il-programmi mużikali ta' Victor Aquilina, l-ewwel DJ Malti.
il-programmi divertenti ta' Victor Galdez. Il-programmi għan-nisa minn Carmen Carbonaro, dawk għat-tfal mit-Tziju Salf u Tziju Franz, u fuq kollox ir-radiodrammi.